Sejtek tkun is-suġġeriment tal-Oppożizzjoni ħatar b'żewġ terzi tal-Kamra. Naħseb li huwa żbaljat. Naħseb li huwa żbaljat għax tqajjem aktar mistoqsijiet milli tagħti tweġibiet. Il-Gvern ħajkun ħajħroġ kontra din is-suġġeriment ta' two-thirds li l-Kummissarju jiġi elett two-thirds mill-Parlament, jiġifieri qed nifhmek sew? Le aħna. Bażikament u xejn. Jiena jew tkunu lesti li taċċettawha forsi tajt kondizzjonijiet. ir-raġunijiet tiegħi għalfejn. Jiġifieri Għalfejn le. Jien naħseb li għalkemm is-suġġeriment tajjeb li jkollna suġġerimenti biex niddibattuhom, jiġifieri jiena ma niddejjaqx li l-Oppożizzjoni ħarġet bil-proposta, mela le. Però jista' jkun li l-Oppożizzjoni ma ħasbitx biżżejjed meta qabel ħarġet bil-proposta. Jien ma nħoss li għandna mmorru f'dik id-direzzjoni. Ġifieri il-Korp tal-Pulizija mhux qed jiġi mfixkel mill-fatt li m'għandniex kummissarju, għax l-aġent kummissarju jaqdi u fl-opinjoni jaqdi b'mod tajjeb il-funzjoni tiegħu bħala kummissarju. Id-deċiżjonijiet dwar il-ħatra tal-kummissarju jittieħdu meta jkun il-waqt li tittieħed id-deċiżjoni bħala kummissarju. Ġifieri hija l-għażla tal-Prim Ministru li jaħtar il-kummissarju. Però jekk ikolli nsaqsik pereżempju Jekk ħassaqsi jekk il-Prim Ministru jitkellem x'mija, il-Prim Ministru jitkellem miegħi. Jekk insaqsik pereżempju ħajinżamm l-aġent kummissarju bħalissa u jingħata promozzjoni għall kummissarju tista' tweġibni għalih. Le ma nistax